F'sitt xhur mindu beda jintuża l-apparat ġdid fil-Bank tad-Demm b'teknoloġija msejħa net testing ġew analizzati 7,862 kampjun. Id-donazzjonijiet kollha tad-Demm minn nofs Awwissu sal-aħħar ta' Jannar. Id-direttur tal-Bank tad-Demm, Dr. Alex Aquilina, spjega kif qed jaħdem dan l-apparat li nxtara b'investiment ta' 3 miljun euro. Dan l-apparat jittestja ċertu viruses. Jittestja viruses li jittestjaw dejjem fid-demm bħal hepatitis B, hepatitis C u l-marda tal-AIDS, l-HIV. U l-vantaġġ fuq is-sistemi li konna nużaw u għadna nużaw ukoll ġida mhux l-unika strument li analizza d-demm u li huwa sensittiv ħafna xi tfisser li jaqbad marda ħafna qabel jaqbad il-virus ħafna qabel ġranet qabel ma' testijiet oħrajn, analiżi oħrajn ikun jistgħu jaqbduh. Dan l-apparat modern jittestja wkoll għal West Nile virus li jiġi trasmess minn nemusa komuni ħafna fil-Mediterran, f'pajjiżi bħal Greċja, Sqallija u partijiet fi Spanja. Sa ftit xhur ilu persuni li jkunu sifru f'dawn il-postijiet ma setgħux jagħtu demm għal 28 jum, iżda issa dawn jistgħu jagħtu demm mill-ewwel. Bdejna l-analiżi bih din is-sistema f'Awwissu f'nofs Awwissu tas-sena l-oħra u għamilna mal-500 analiżi għal West Nile virus. U dawn huwa 500 donazzjoni ggwadanjati kieku ma kienx dan il-makkinarju ma konniex nistgħu naħduhom. 500 mhumiex ċajta mhumiex ftit huma ammont sostanzjali meta aħna niftakru li nużaw bejn wieħed u ieħor ikollna bżonn 50 borża demm kuljum. Ġifieri hemm kważi 10 tiem demm prattikalment illi stajna noħduhom grazzi għax għandna din it-tip ta' analiżi. Fl-2019 kienu aktar minn 21,000 persuna li rreġistraw biex jagħtu d-demm, minnhom taw 17,500, b'2036 kienu donaturi ġodda. Dr. Aquilina fakkar li d-demm ma jintużax biss għall-inċidenti, iżda wkoll għal pazjenti morda bil-kanċer u operazzjonijiet bħal ċesarja tal-qalb u knee replacement li jekk ma jsibux demm ikollhom jiġu posposti. Tistennewx li jkun hemm xi ħadd fil-familja li għandu bżonn id-demm għax ħafna nies meta jiġri xi ħaġa jiġu. Kma jiġri xejn ma jiġux. Hemm bżonn ta' demm hemm ħafna nies għandhom bżonn id-demm kuljum. Ma dan l-appell ingħaqad Clifton Gatt, donatur li tad-demm 56 darba. Dan illum qed nagħti jien għal ħadd ieħor il-qudiem għal ħares jista' jkun li inti kollok bżonn tieħu d-demm għand ħadd ieħor. Magħhom ingħaqdet Debbie Sherry li fakret li d-demm ma jinxtarax bil-flus. Ejjew għatu d-demm għaliex huwa importanti ħafna dejjem ikun hawn bżonn ta' kull tip ta' demm għaliex ovvjament operazzjonijiet, inċidenti, huwa importanti li aħna niġu ftit nagħtu dak il-ħin tagħna u nagħtu ftit mid-demm tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.